L-Awtorità Maltija t-Turiżmu se tiffinanzja r-restawr u l-konservazzjoni ta' Palazzo Xara fil-qalba tar-Rabat li huwa wkoll is-sede tal-għaqda mużikali Lil Adam. Il-proġett se jiffoka iktar fuq ir-restawr u l-konservazzjoni tal-faċċata li tagħti għat-terazzin tal-palazz flimkien mar-restawr tat-turretta dekorattiva tal-binja. Dawn l-elementi arkitettoniċi mibnija bil-ġebla tal-Franka jirrappreżentaw karatteristiċi importanti tal-valur storiku tal-palazz. Il-President tal-għaqda mużikali Lil Adam Rabat, Neville Muscat, qal li din is-sena timmarka wkoll il-75 anniversarju minn meta nxtrat il-binja. Dil-għajnuna hija importanti ħafna li ħanirċievu għall-għaqda tagħna peress li aħna għaqda volontarja u bija se nkunu qed niffinanzjaw dal-proġett. Il-proġett se jkun jista' jiġi gawdut kemm il-poplu Malti u anke il-poplu turistiku. Hawnhekk ninsabu ġo triq, is-sede tagħna hija ġovina turistika. Fost ix-xogħlijiet ta' restawr li se jsiru hemm it-tneħħija ta' kanali, pajpijiet u imsiemer flimkien ma' tagħmir ieħor tal-metall li m'għadux jintuża. Il-ġebla tal-Franka Maltija wkoll se tiġi restawrata, ikkonservata u mnatfa u se jiġu sostitwiti partijiet tal-ġebel li saretilhom ħsara biż-żmien. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Carlo Mikallef qal li permezz ta' dan il-proġett ta' restawr qed jiġi żgurat li l-ġenerazzjonijiet futuri kif ukoll it-turisti jibqgħu japprezzaw il-wirt arkitettoniku u kulturali uniku tar-Rabat. Il-turizmu modern qiegħed ifittex esperjenzi, mhux biss qed isifer sabiex jara x-xemx u l-baħar u żboħija ta' pajjiż, però irid jesperjenza l-wirt kulturali ta' dak il-pajjiż li jżur. U aħna ġewwa Malta Għawdex fortunati li għandna wirt kulturali ta' mijiet ta' snin li qiegħed rappreżentat f'diversi postijiet. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borch qal li tradizzjoni Maltija tibqa' fost l-iktar esperjenzi memorabbli għat-turisti u għalhekk inizjattiva bħal din tgħin ukoll fil-ħolqien ta' spazji komunitarji li jitgawdew kemm mir-residenti kif ukoll mit-turisti.